Li qed isemmu l-kundizzjonijiet Markax hawnhekk qed nitkellmu mod ġenerali, mela fuq parir ta' tabib, eċetera, min għandu kundizzjonijiet mediċi bħal pereżempju it-sokkor fid-demm. Irid jieħu parir mingħand it-tabib speċifikament dwar x'l-aħjar jagħmel hu u bagħad hemm dietitians u nutritionists li ħajgwidaw per se. Imma b'mod ġenerali qed nieħu pjaċir Mark qed isemmi ħafna affarijiet u xtaqt naqbad naqra mal-li semma illi aħna jekk ħanidraw niprattikaw għadi rridu, illi jiena jekk dan l-oġġett fih ħanqas sokkor minn dan. Jiena dan jekk ħanidrabih u nelimina lil dan mis-sistema tiegħi, dan ma nibqax nidraħ, ma nibqax nieħdu. Ħaj joħroġ mis-sistema ħaninsih. Daqshekk kollox. Bot mill-lajn, bot mill-qalb jgħidu. U fil-verità, meta tieħu tazza minnu dan. Tħossok ħafna. Il-ħalek tibda tħoss ma' xumat. U biex nipprepara dak li jkun minn bħalissa dejjem imdorri jieħu minn dan. U forsi ħajaqleb għad zero u ħajaqleb għad no sugar jew inkella ħajaqleb għad xi fruit juice pereżempju. Bil-fors li fil-bidu ħajti ma da mux l-istess tuħma, mela u xaħġa li ma li drajta darba, drajta darba l-dejjem, bil-prattika. U xirridu namlu vera importanti, ħaniprofa natti l-prodott li ndawru biex naraw il-nutritional information. Jiena, bħala bnidem li per eżempju niproduċi da, nista niktiblek the best drink for fitness. Ħadd ma jgħid li xejn. L-ebda regola ma ksirt. Imma fuq wara jien obbligat bil-liġi li nikteb kemm fih zokkor eċetera eċetera. Jeżistu ċereali li jgħidulek li huwa apposta. Eżatt, a good breakfast for children pereżempju. Jew inkella tajjeb għal fiżika. Insomma, fuq qudiem nista' jgħidu li jridu, nista' niktiblu jien Morales cereal. U da Morales qas biss ikun jaf li jeżisti da cereal, imma insomma. Mela jiena rrid indawwar il-label u ngħid isma' ħa nikkumpara da ma' dan. Ejja nassumi li t-tnejn huma 100 milliliters. Wieħed fih 10 grammi zokkor ġo 100 milliliters, liħor ġo kull 100 milliliters fih 15. U tittoqgħod attent għax huma jgħidulek kull 100 milliliters. U dan ma jkunx 100 milliliters. Anke jiena meta ġejt biex naqra illum biex nara kemm ħanitfa' zokkor, kelli noqgħod attent issa jiena fissat u naf kif. Rajt il-100 milliliters imbagħad kelli noqgħod ngħid imma mela allura dirit nagħmilha times 5. Tifhem? Jiġifieri vera tridu toqgħodu attenti. In ġeneral aħna diġà nafu x'fih it-zokkor u x'fih inqas zokkor, m'għandniex għalfejn immorru daqshekk komplikati jekk għamilt fruit juice id-dar. Ma tgħidilx moħħna li hemm daqshekk kwantità ta' zokkor, fil-fatt kif rajna dak il-filmat. Dak il-filmat kien vera tajjeb. Ma kemm bdew jgħidulha pereżempju daqshekk zokkor, ma dak it-zokkor kollu ovvjament dak li jkun jibqa' skandat. U minn hemm anke jiġu ċertu idea ta' jien neħxin mill-ilma. Jina taf xnieħu dak naqra drink l-emmulaw imma dak naqra drink kemm fih. Zokkor. Vera, u ħanerġa' ngħidha. Imbagħad wara kollox jekk inti ħadd tieħu drink forsi tajtu iva ħadd drink li inti drink mhux xi ħaġa li ħajimlik li ħajtik dak is-sodisfazzjon, imbagħad wara drink forsi ħaġa ġora. Jew ħadd xi biċċa naf bħal biċċa cake pereżempju. Fil-filmat illi urejna qabel ma bdejna, anka fir-ross it-zokkor. Eżatt. Tajb ngħidu illi ġoġi simna il-karboidrati isiru zokkor. Issa, x'inhu l-vantaġġ kbir tal-li pereżempju jiena dejjem iħobb ngħidha din, in-natura tatna id-deżerta naturali tagħha. Tatna l-lieħ, il-ħawħ, it-tuffieħ li huma ħafna iktar ħelwin minn ikel ieħor mod naturali. Imma dan għalfejn huwa diffiċli li nieħdu ħafna minnu li kell naturali. Ġifieri minkejja li fih zokkor u zokkor naturali. Għalfejn huwa diffiċli nesaġeraw fih. Isu kważi anka natura tgħidlek isma' tieħux wisq minnu dan. Għax da mimli ilma, id-dulliħ pereżempju, mimli fiber, mela apparti it-zokkor fih ħafna benefiċċji oħrajn illi ipattu ħafna għat-zokkor. Waqt illi daw jgħidulhom empty calories. Jiena qed nieħu kaloriji mit-zokkor biss. La fiber, la attoma. Okej, għaw ħafna kummenti u ħanażlu dan.